Lapis o gomma. Min barra l-inħob nilab wahdi jew mal-oħrajn, jiena naf nikteb ukoll u mpinġi. Naf naqbad il-lapis u nittempraħ biex jikteb sabiħ. Naf inħassar bil-gomma. Għax jien mhux kollox nagħmel tajjeb. Ikolli karta kbira bajda, nibda nagħmel littri. Nagħmel l-A, il-B u nkompli. Nikteb in-numri ukoll. Wieħed, tnejn, tlieta u iktar. Ħafna drabi nieħu żball, imma ma ġara xejn. Insib il-gomma, inħassar l-żball u nikteb fuqu. Naf li mhux kollox nagħmel tajjeb, mhux biss l-żball tal-lapis fuq il-karta, ġieli ma nobdix. Imma wara lill-mama ngħidilha sorry u nerġa' nibda. Bħal meta nkun ħassart l-żball tal-lapis fuq il-karta. Ġieli nagħmel żbalji oħra, bħal meta niġġielet ma' oħti. Imma ftit wara nerġgħu nagħmlu ħbieb, nagħmlu paċi, għax għandna nibqgħu miġġieldin. Kull meta nagħmel żball bħal dan, il-mulej ma jinkurlax miegħi għax iħobbni, għax jafni sew. Jaf li jien mhux kollox nagħmel tajjeb. Naħseb li jkun qed jgħidli aqbad il-gomma u ħassar sew. Imbagħad erġa' ikteb dritt sabiħ u nadif. Imma biex ma nagħmilx żbalji irrid nitolbu jgħinni bħal meta nitolbu biex jgħinni nikteb sabiħ u biex kull kelma noffriha fjura sabiħ lilu. Jekk naħseb li qed jarani, qed jindukrani, noqgħod iżjed attent u ftit nagħmel żbalji. Mulej, oqgħod ħdejja qishekk il-mama li ġġibli l-gomma. L-iżżomm li jdejja biex nikteb sabiħ. Inti kollox għalija, mingħajrek ma nkunx ferħan.